Fir-Raba' Għawdex issemmiet diversi drabi fil-mezzi tax-xandir lokali. Ix-xogħol infrastrutturali fuqha ilu għaddej għal xhur sħaħ u qed jikkawża inkonvenjent fost dawk li jagħmlu użu minn din it-triq ewlenija. Lejlet l-inawgurazzjoni tal-ġnien Villa Randil u lejlet il-laqgħa tal-Kabinett li l-Prim Ministru Lawrence Ghanzi kellu f'Għawdex, Triq Repubblika ingħatat wiċċ tarmak li tpoġġa temporanjament għaliex ftit tal-jiem wara reġa' nqala biex jitkompla x-xogħol infrastrutturali. Fil-Parlament id-Deputat Laburista Owen Bonnici staqsa lill-Ministru Austin Gatt għaliex it-tarmak reġa' nqala u min qed iħallas għal dan ix-xogħol doppju. Bil-Ministru Austin Gatt jgħid li t-tarmak tal-asfalt ma reġax inqala. Iżda filmati miġbuda l-ġimgħa filgħodu igidbu din id-dikjarazzjoni.